Fiħdan il-kurituri ta' Kastilja u ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista imkriżi ċara u tonda tant illi issa mill-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju tal-Unjoni Ewropea u l-Kunsilli Lokali saru issa vot ta' fiduċja f'Roberta Bela. Dan kif wara jiem il-ġabu terremot fiħdan it-tmexxija ta' Bela bir-riżenja tad-Deputat Prim Ministru wara li ġie akkużat bi frodi fl-inkjesta Vitals, it-tnejn filgħaxija taħt it-tinda f'ħala rawr is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul saq li biex ma jħallix l-ekim sejħa establishment jirbaħ f'Ġunju hemm bżonn mandat għal Bela. Nagħtu mandat b'saħħtu ieħor lill-Prim Ministru l-mexxej tagħna Roberta Bela. Fil-waqt li Ellul ironikament sostna li se jibqa' spalma mal-Prim Ministru mhux ma' min qed jeżerċita politika ta' intimidazzjoni. Dawk li qed jeżerċitaw politika ta' biża', ta' intimidazzjoni, ta' teddid. Aħna ngħidulhom illi mhux talli maħniex sa notru, talli spalla mal-Prim Ministru, ħankomplu nissudaw. Dan ftit tal-jiem biss illi il-membri tal-Gvern żvalutaw xogħol il-Ministru Gabriella Vella bil-Prim Ministru uffiċjali tal-Gvern tal-Labor jintimidaw lil ġurnalisti bil-kundanna tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin u mijiet ta' akademiċi fejn insistow li l-Gvern ma jistax jinstiga il-mibeda fil-konfront ta' min qed jaħdem favur id-demokrazija f'pajjiżna. Minflok, Roberta Bela u sħabu ssoktaw bin-narrattiva kontra il-maġistrat, kontra l-ġurnalisti u kontra min ma jaqbilx magħhom. Dan wara l-aħħar skandlu fejn pajjiżna qed jara akkużati Deputat Prim Ministru, Segretarju Permanenti, Gvernatur tal-Bank Ċentrali, ex-Prim Ministru u ex-ministri. Dak huwa il-Partit Laburista fil-Gvern. Taħt it-tinda tkellem il-kandidat għall-Parlament Ewropew Daniel Attard fejn surrealment is-sokta bit-tixwix fil-konfront tal-medja u l-qrati kif sostna li l-Labor qatt marċiva palata minn għandhom. Qatt ma sibna l-ebda istituzzjoni tina palata, qatt ma sibna ebda mezzi tax-xandir ituna palata, qatt ma sibna ebda qorti it-tina palata. Ironikament wara li għal aktar minn darba xandir nazzjonali nstab ħati ta' żbilanċ fir-rapportaġġ tiegħu fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li appella għal kalma, iżda saħaq ukoll li qudiem dan kollu m'hemmx lok għal passività. Kalmi iva, imma passivi le. Finalment, f'dak illi kien madwar ftit inqas minn sija, ebda kelma illi ikelma minnaħa ta' Roberta Bela dwar il-kriżi tal-Vitals għajr għal attakki partiġani, attakki fuq il-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti u l-biża' solita tas-suppost babaw tal-establishment.